B'inkwatri li jirrappreżentaw karnivalli passati fl-isfond tnieda l-programm tal-Karnival Fawdex għal din is-sena. Programm vast li se jagħti lok lill-artisti Għawċin biex permezz tax-xogħlijiet tagħhom jesponu it-talenti artistiċi. Id-dettalji marbuta mal-attivitajiet tħabbru fil-ftuħ uffiċjali ta' wirja li tfakkar lelu 30 sena mill-ewwel logo uffiċjali tal-Karnival Reġjonali. Il-Ministru għal-Għawdex Justin Caruana faħret il-valur u l-kontribut soċjali u ekonomiku tal-Karnival. Innotat ukoll kif wara assenza ta' diversi snin, din is-sena l-Karnival se jerġa' lura l-Pjazza Indipendenza fir-Raba ta' Għawdex. Il-post li ra l-Karnival jiġi ċelebrat ġenerazzjoni wara l-oħra. Hemm ħafna potenzjal u l-Ministeru għal Għawdex irid isostni dan kollu wkoll anke fil-kuntest tal-esperjenza turistika ta' dawk kollha li ħajkunu qegħdin jiġu jżuruna f'dawn il-ġranet tal-Karnival. Biex dan kollu juri li l-Karnival Fawdex din is-sena bħal fil-passat se jkun wieħed tal-ogħla livell, b'garanzija li jpaxxi lajn tal-ammont kbir ta' Għawċin, Maltin u turisti illi jżuru din l-attività annwali.